Felu it-tielet xahar mill-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fis-16 Ottubru li għadda fil-Bidnija. Attivisti ta' Occupy Justice matul il-lejl libsu l-monumenti madwar Malta bi flokkijiet li fuqhom hemm miktub l-aħħar kelmiet ta' Daphne, crooks everywhere, the situation is desperate. Fost il-monumenti li tlibsu flok kien hemm dak tal-ħelsien tal-ex Prim Ministru, ex mexxej Laburista Dom Mintoff u l-ex Presidenti Akata Barbara u Guido De Marco u anke l-monument ta' Winston Churchill fost diversi monumenti oħrajn madwar Malta. Fis-qarija l-attivisti ta' Occupy Justice qalu lill Prim Ministru li anke l-mejtin qed jarawk Prim Ministru u l-istorja tiġġudikak. Fakru li 3 xhur wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia għadu mhux magħruf minn ordna biex iseħħ il-qtil u nsistew mal-Prim Ministru li mhux se jistrieħu qabel ma ssir ġustizzja. Il-grupp qal li l-azzjoni laħal grupp Occupy Justice jitfakkira lill Prim Ministru illi l-investigazzjoni ma tistax tiġi konsidrata konkluża u l-legat li se tħalli warajh se tkun tal-aktar gvern korrott laqgħat kellha Malta. In-nisa fakru wkoll fir-rapport tad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li ġiet Malta tinvestiga s-saltna ta' dritt li jgħid fost l-oħrajn li għandhom jitneħħew dawk il-politiċi msemmija fil-Panama Papers. Prim Ministru x'qed tistenna biex neħħihom meta se tieqaf tkisser ir-reputazzjoni ta' Malta għalfejn se tibqa' żomm dawn iż-żewġ persuni implikati f'atti serji ta' korruzzjoni u tibqa' tipproteġihom akkosta kollox, staqsa l-grupp. Il-grupp saħaq bit-talbiet li jagħmel ftit sigħat wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, jiġifieri għar-riżenja tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali li ddeskrivewhom bħala pupazzi tal-Gvern. Dan hu n-nazzjon tagħna, dini darna u aħna l-poplu. Nistennew aħjar, jixirqilna aħjar u rridu l-aħjar, temmet tajt l-istqarrija. Twaħħlu wkoll strixxuni fit-toroq li jsejħu biex tieqaf l-impunità issa.